Nhar it-tnejn intemm il-perjodu ta' xahrejn konsultazzjoni rigward ir-riforma fil-liġi ta' droga. Din il-konsultazzjoni ingħalqet b'Facebook chat live mal-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici. Rajna li l-Facebook huwa għodda tajba ħafna biex nikkonsultaw mal-pubbliku speċjalment dak żagħżugħ, imma mhux biss anke persuni li jużaw il-Facebook. Il-mistoqsijiet u l-kummenti kienu kontinwi. Spikkaw il-kummenti taż-żgħażagħ li kienu fost l-iktar li staqsew. Fost it-temi li tqajmu mal-Ministru kien hemm il-possibilità ta' legalizzazzjoni ta' xi tipi ta' droga. Jiena weġibt li mhijiex dik il-linja li qed nipproponu, linja li qed nipproponu hija favur li wieħed jitratta lil vittma ta' droga bħala persuna li għandu bżonn l-għajnuna. Suġġeriment li tqajjem f'din id-diskussjoni kien l-importanza ta' distinzjoni bejn użu personali tal-kannabis u li l-kannabis tista' tiftaħ triq għal drogi oħrajn. Oħrajn issuġġerew servizzi fil-komunitajiet minflok pieni ta' ħabs. Madankollu il-ġlieda kontra traffikanti ta' droga għandha tkun il-qofol ta' din il-white paper, kif issuġġerew bosta waqt din il-live chat. Issa li l-perjodu ta' konsultazzjoni għalaq, il-pass li jmiss huwa li jiġu eżaminati s-suġġerimenti biex isiru l-emendi meħtieġa. L-idea li wara xahar inkonna abbozz lest. Kif ikonna l-abbozz lest nippubblikawh hekk Alla jrid qabel l-aħħar tas-sena dal-abbozz ikun liġi.